Waqt konferenza stampa fl-Isptar tal-Onkoloġija Serent Nimamo, id-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fern ħabbar li minn issa l-qudiem it-trattament tal-kimoterapija se jibda jingħata lil ċerti pazjenti fid-dar tagħhom stess. U spjega kif dan is-servizz beda jingħata lill-ewwel pazjent tal-ġimgħa li għaddiet u se jkunu grupp ta' 12-il pazjent li jibbenefikaw mis-servizz tal-kimo f'darhom. U maħsub ukoll li dan is-servizz jiġi estis aktar il qudiem. Id-Deputat Prim Ministru semma wkoll it-test il-ġdid li beda jingħata lil dawk li nstabilhom kanċer f'sidrhom biex il-kura tkun waħda iżjed speċjalizzata u fejn jista' jkun jiġu evitati trattamenti invażivi. Numru ta' pazjenti li qed jieħdu mediċina partikolari jistgħu jieħduha fid-dar tagħhom stess. Da jfisser illi daw il-pazjenti li sal-lum iridu jagħmlu ġranet sħaħ fl-isptar. Ħafna drabi jagħmlu tliet erba' ijiem kull 15 għal xhur sħaħ ġewwa l-isptar tagħna ikunu jistgħu jieħdu għad-dar. Da jfisser aktar serħan il-moħħ tal-pazjent, jfisser il-pazjent ħajkun iżjed f'ambjent familjari tiegħu u l-familja tiegħu jkunu moral aħjar u aħna bħala sptar jfisser nkunu nistgħu nużaw riżorsi tagħna iżjed preċiżi. Bernice Scicluna, charge nurse, qalet li dan is-servizz jikkumplementa kull għana ta' bidliet u avvanzi fis-servizz tal-onkoloġija fosthom it-tibdil għal sistema aktar moderna u aktar professjonisti speċjalizzati. Semmit ukoll kif is-servizz tal-kimoterapija fid-dar se jkun kruċjali biex il-pazjenti jibqgħu komdi u aktar konvenjenti għalihom u qrabathom. Il-fatt li pazjent m'għandux għalfejn jkun marbut bej erba' ħitan imma jista' jiġi minn waħlulu trattament u jmur lejn id-dar u jkompli trattament tiegħu hemm jista' jkompli jkun mal-maħbubin tiegħu fil-ambjent tiegħu ta' kuljum u jista' wkoll ikompli mal-attivitajiet ta' kuljum mingħajr ma treatment jimpedih milli jagħmel dawn l-affarijiet. Sa dan it-tant, id-Deputat Prim Ministru fakkar ukoll fil-kampanja importanti li għaddejja bħalissa fit-tilqim tal-Covid kif ukoll l-influenza u kif issa qed jingħataw ukoll fiċ-ċentri kollha tas-saħħa u fil-bereġ flimkien ma' xi kunsilli lokali. Dan it-tilqim hu miftuħ għal kulħadd u wieħed jista' jmur jieħu t-tilqima mingħajr il-bżonn ta' appuntament.